Daniel, attur mit-tim ta' Xarabank, imur b'kamera moħbija għand medium. L-attur tagħna Daniel jgħid lill-medium li 5 snin ilu kien tilef il-missieru. Il-medium jgħid lil Daniel li hu kapaċi iqabdu mal-ispirtu ta' missieru. X'ma jafx il-medium huwa li fil-verità Missier Daniel għadu ħaj. Tibda s-sessjoni u il-medium mill-ewwel jgħid lil Daniel li qed jara żewġ spirti. Il-verità għandek żewġ spirti miegħek, għandek raġel miegħek, mid-dieta, għandek mara ftit anzjan. Il-medium jiddeskrivi l-ispirtu li suppost qed jara. Għala turi sottur tijak, għal il-ġon għamna t-il-lew, għal il-brown eyes, għal il-xekki. Innotaw li il-medium dejjem qed ixebbaħ lil dan l-ispirtu li qed jgħid li qed jara. Ma Daniel, għax qed jissupponi li law missieru xi ftit jew wisq ikun jixfu. Biex inkomplu nikxfu l-qerq ta' dan il-medium, issa Daniel se jistaqsih biex jikkonfermalu li dak l-ispirtu li qed jgħid li qed jara huwa fil-fatt missieru. U nfakkarkom, Missier Daniel għadu ħaj. Il-medium issa se jsaqsi li dak li suppost huwa l-ispirtu ta' missier l-attur tagħna kemm kellu żmien meta dan miet. Din l-informazzjoni il-medium m'għandux. Imma aħsbu ftit, kemm tissupponu li seta' kellu żmien 5 snin ilu Missier ġuvni ta' 20 sena. Jien nikkalkula bejn 40 u 50 u l-medium jagħmel dan l-istess kalkol. L-attur tagħna wkoll jivvinta. Jivvinta li missieru miet u jivvinta wkoll li miet feta differenti minn dik li qed jgħid il-medium. Il-medium jaf x'għandu jagħmel meta jinqabad. Isim u ftit, iskuża jivvinta. Nammetta li nammetta li tani 43. Tani 43 when he accepted that of the body that he walked in the night. And the truth is that he paused at 41. Mela skont il-medium, Missier Daniel miet ta' 41 sena u għadda l-ħajja l-oħra ta' 43 sentejn wara. Imma fil-verità, Missier Daniel għadu ħaj u għandu 50 sena. Il-medium dan ma jafux u issa sa ħansitra jgħid lil Daniel li missieru hija il-ġenna. Daniel jistaqsi lill-medium jekk hu wkoll jista' xjara dan l-ispirtu li skont il-medium huwa ta' missieru. Fil-verità Daniel m'għandux bżonn lill-medium biex jara lill-missieru, kull m'għandu jagħmelu li jmur id-dar u jsibu hemm. Il-medium issa jdaħħal anke lilhom Daniel fl-istorja. Imma l-fejn għandu jdaħħal anke lill-ommu fl-istorja? Sempliċi ħafna, biex Daniel imur id-dar jikkonvinċi lill-omm u tmur ukoll għand il-medium u flok li għent wieħed il-medium ikollu tnejn. Biex iħajjar iktar lil Daniel jieħu l-ommu għandu, il-medium ivvinta illi missieru ħalla xi flus li huma għadhom ma jafux bihom. Wara dan il-gideb kollu, il-medium jalaq din is-sessjoni b'talba. Wara sija ta' gideb, il-medium jitlob lil attur tagħna 25 euro għall-inqas li rċevuta tal-vatt ta' jenna.